Ġifieri d-daddy għandu ħafna sabuħ tiegħu fuq dok qed naħdmu u l-mami għandha ħafna sabuħ tagħha u qed naħdmu fuq is-sabuħ tagħha, imma ma nistgħux ninsew li aħna kinna tfal u you parentify your own parents ikellek bżonn naqra intu kull tont. And it's beautiful, għalija opportunità kienet, ġifieri hemm min jen illum, I'm really grateful, imma il-weġat ikunu hemm along the line u forsi eżempju ma' żmien jiena kient forsi ma drojtx nikkopja jew kint nifriżja jew kint moħħni biex immur insolvi jew ġieli naqa' passive jew ġieli ma tħissx biżżejjed, ġifieri għandek roller coaster ta' emozzjonijiet li llum il-ġurnota għalkemm jarawni pożittiva u light, issa sirt nisbruffa. Sirt ikelli moment li inti xintura ir-realtà quddiemek u you're breaking patterns, jekk qabel il-paċenzja tiegħek kienet hekk. Boundaries. Issa qed nitgħallem. Boundaries. U sirt ma' kelma ġieli xpum jisu spluda vulkan għax qed nitgħallem.